kien magħruf ta' ħafna flus, imma qatt ma rajtu jbuż u f'dinjietu del-mitluf dejjem waħdu rajtu l-ħruf aktar ġidra kif akkwista għal-butu dejjem esista għax f'dinja materjali favorih kien id-destin. In-nies jafuh bħala senjur il-ġid kien donnu serfur jgħix ġo palazz jisu miniera fit-taf ta' triq mal-kantonera snellemija kien tunur dejjem biġlek pulit idur ħadd ma jaf xemm wara l-portiera fit-taf ta' triq mal-kantonera għas-senjur xejn ma kellux xemm l-istalin u dwa waħda desfrar imdendel ħdejn il-fanal il-palazz għal-beħ jinsat fi ftit jiem xi ħadd ma xtraħ xi rġidu mal-battuti qassam kull ma bexxi kien ferħas ma' kull bissima xtaq li dawwar lura żmien. In-nies jafuh bħala senjur bil-ġid kien donnu serfur jgħix ġo palazz jisu miniera fit-taf ta' triq mal-kantonera. Issa s-senjur m'għadux l-istess u fil-flus tilef l-interess in-nies ħabbuh u daru miegħu ma kellhomx il-waslet tiegħu qassam kull żoltu spiċċa b'xejn u ħadd ma fehem għaliex xogħol fejn ħadd ma kien jaf li kien marit x'iswa l-ġid. In-nies jafuh bħala senjur bil-verità qalbu qed ifur leħħad palazz jisu miniera fit-taf ta' triq mal-kantonera issa jitbissem il-kulħadd u warrab minnu kull beżgħat islem inkixfet il-portiera fit-taf ta' triq mal-kantonera għas-senjur wasalet wien u skada l-ħin. Grazie.